F'Malta jkun hawn madwar 2300 każ ġdid ta' kanċer fis-sena, 50% minnhom ifiequ bit-trattamenti, kura holistika u tim speċjalizzat kemm f'Mater Dei fil-kura primarja u anke fiċ-ċentru tal-onkoloġija. Dan qalitu id-direttur tal-kura tal-kanċer Danika Marmara fil-jum iddedikat għal fejqan mill-kanċer. Charmaine Gallia Triganza u Joseph Leoni Ganado huma żewġ persuni li rnexxilhom ifqu mill-kanċer u ma' TVM News tkellmu dwar l-esperjenza tagħhom u kif iġġildula. Sirt naf kombinazzjoni b'routine test u hemmhekk nisħaq fuq l-importanza li r-routine tests isiru. Għamilt it-test, sirt naf li għandi breast cancer, ovvjament toħodha bi kbira, ma tkunx taf xlaqtek dak il-ħin. Jiena bnidni attiv ħafna, jiena kif smajtu fil-video għandi 78 years, però attiv ħafna. Jiena nimxi ħafna, għadni xinsuq, nimxi mal-80 kilometers a week, regolarment, u attiv ħafna fil-sports ukoll, nilab table tennis, nilab ukoll fil-kampjonat ta' Malta, jiġifieri mhux nilab sempliċiment. U allura nkorreġġi lil kulħadd, plus ukoll jiena student tal-Università tat-Terza ta' mur lifelong learning, importanti nħarsu l-qudiem fil-ħajja u taljen rasek. Danika Marmara spjegat li għal persuni b'suspett ta' kanċer inħoloq il-kunċett ta' fast track fejn tim speċjalizzat ikun jista' jmexxi l-proċess sabiex issir l-ewwel konsultazzjoni f'Mater Dei u jitnaqqas il-ħin ta' stennija. Ħanna l-kunċett ta' nurse navigator biex ikun il-focal point of reference għal pazjenti li għandhom il-kanċer biex imexxuhom f'dak kollu li għandhom bżonn, jaraw li jekk hemm xi gap fis-servizz għalihom inneħħuh, challenges nippruvaw naddressjawhom, u mbagħad wara li inti tlesti trattament maħloqna il-konċett ta' survivorship team fejn għandek nies dedikati biex jgħinuk anka wara li tlesti treatment għax inti tħossok waħdek jibdew jkollok forsi effetti ta' trattament, il-bżonnijiet li jkollok wara trattament mhux l-istess bħall-bżonnijiet ta' meta tibda traġitt. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela spjega li fl-aħħar snin il-Gvern ħadem sabiex investa f'teknoloġiji ġodda sabiex ikompli tejjeb is-servizz offrut mill-isptarijiet. Qal li fil-ġimgħat li ġejjin ser ikun qed jibda jopera l-MR Linac fejn il-pazjenti se jibdew jingħataw servizz ta' radioterapija b'mod aktar preċiż għal marda tal-kanċer.